Il-ġonna tal-argotti huma t-tielet l-eqdem ġonna botaniċi fih dan il-Commonwealth wara dawk ta' Oxford u Edinburgh u riċentament kienu klassifikati wkoll fost l-aħjar 100 ġnien botaniku fid-dinja. Apparti mill-irwol estetiku l-ġonna jservu wkoll bħala ċentru importanti għar-riċerka fih dan l-Università ta' Malta. Christian Burch li riċentament inħatar bħala kuratur tal-ġonna u jissuċċedi l-ex kuratur Tony Meli jispjega l-ħut mill-osservazzjoni ċjentifiċi li tnislu minn studji riċenti bbażati f'dawn il-ġonna huma tant importanti. Cancer treatment jieħdu kimiċi minn pjanti pereżempju minn siġra tal-arar u jistudjaw fejn jidħol trattament tal-kanser. Issa, ovvjament mhux qed ngħid li sibna l-kura l-kanser imma tawna indikazzjoni ta' x'jista' u ma jistax. Il-kuratur Burch jispjega kif il-ġonna fihom kollezzjonijiet ta' iżjed minn 800 speċi ta' xtieli, siġar u pjanti huma mqasma f'sezzjonijiet varji. Jispjegaw ukoll elementi estetiċi li jinkludu funtani u pjanti akwatiċi. Il-pjanti mediterranji huma karatterizzati biex jirnexxilhom jgħixu fi klima xotta bħal tal-Mediterran fis-sajf. U waħda mill-mod kif jagħmlu dan huwa li fihom jagħmlu kimiċi li daw jgħinuhom jippreservaw l-ilma. U dawk il-kimiċi qisu ma' żmien il-bniedem induna li dawn huma helpful ħafna jgħinu ħafna fejn tidħol mediċina. Il-kuratur Burch jispjega li l-bidu tal-ġonna tal-argotti kif nafuhom illum huwa traċċat għall-bidu tas-seklu 18, meta l-argotti kienu mqasmin f'żewġ ġonna privati separati, wieħed tal-Kavallier Emanuel Pinto de Fonseca u l-ieħor tal-Kavallier Ignatius de Argote y Guzman. Il-Gran de Argote x'tar-sem ta' Pinto żviluppa l-ġonna b'dekorazzjonijiet minkejja li kienu rikonoxxuti uffiċjalment bħala ġonna botaniċi fl-1890 u mhux fi żmienu. Fih dan il-ġnien botaniku tal-argotti hemm ukoll is-sezzjoni tal-herbarium fejn il-pjanti jitnixfu ma' preservati għal skopijiet ta' arkivju. Hawnhekk ukoll tinżamm l-informazzjoni kollha dwar l-ispeċi ta' pjanti, fosthom anki dwar kollezzjonijiet ta' pjanti li m'għadhomx jeżistu u li saħansitra jmorru lura l-bidu tas-seklu 20.